Noħol mux bis, dan mux bis, din il-ħajja realtà. X'inhu l-kaġun biex dan il-buħ niftu għajnejna u naraw bosta sfidi hemm f'ħajjitna niffaċċjaw. Naħdmu l-kol bisħieħ mingħajr reda mingħajr qis. Fejn hemm l-għaqdem is-saħħa ejjew il-kol flimkien nollu jdejna il-fuq ħajta waħda ser tkun. Fejn hemm l-għaqdem is-saħħa ejjew nelbu fix-xkien din ħajjitna u ċans it-tiġrija ser tkun sal-parkur. Tossok li tlift, ta' spiss ma ssibx, kuraġġ fil-ħajja li ma tissugrax, u l-għad xedix, kun assertiv, mingħajr biża' żejda minn ħadd. Id-dritt tiegħek hu dak li intemmen fih. Dak il-kura ħadd tibqax mitlu fil-passat. Fejn hemm l-għaqdem is-saħħa ejjew il-kol flimkien nollu jdejna il-fuq ħajta waħda ser tkun. Fejn hemm l-għaqdem is-saħħa ejjew nelbu fix-xkien din ħajjitna u ċans it-tiġrija ser tkun sal-parkur. La tibżax tbidd il-pass, ejt li trid kuni. Fejn hemm l-għaqdem is-saħħa ejjew il-kol flimkien nollu jdejna il-fuq ħajta waħda ser tkun. Fejn hemm l-għaqdem is-saħħa ejjew nelbu fix-xkien din ħajjitna u ċans it-tiġrija ser tkun sal-parkur. Thank you.